Trevor, grazzi tal-li l-għajt l-istadina tagħna u naqat magħna llum biex taqsam ftit magħna l-esperjenza tiegħek bħala kittib. Grazzi lilek tal-istadina. Għalik, x'inhi l-letteratura? Il-letteratura għalija hija l-għet ħajti kollha kemm hi. Però mbagħad il-letteratura nħossha li tgħinni biex nipprova b'xi mod infittex li l-nifsi. Kont ngħid insib lil nifsi ma qatt ma ssibu. Il-ġmiel huwa iktar fit-tiftixa milli fis-sejba, mhux hekk? It-tejn ukoll nipprova nifhem id-dinja ta' madwari. Jien naħseb daqs kemm tgħin il-letteratura f'dak kollu qed insemmi u f'ħafna aktar. Naħseb l-ebda fer oħra tal-arti ma tgħinni. Naturalment imbagħad il-letteratura għandha l-ġmiel intrinsiku tagħha, il-pjaċir li tik is-sodisfazzjon, imma fuq kollox illi tgħin infittex u tgħin nistaqsi. U forsi biex nżid ma' dan il-mistoqsija, għalik x'tagħmel il-letteratura li forom oħrajn ta' kidba ma jagħmlux? L-letteratura nħossa tipprovokani, imma b'mod ġentili u b'mod interessanti u b'mod pjaċevoli. Forom oħra tal-arti tuni pjaċir, imma ma nħosshomx jipprovokawni f'das sens. Das kemm tipprovokani l-letteratura, għal torbot ma taqbilha. U l-provokazzjoni għandha tgħinni biex insaqsi tgħin biex infittex, però b'mod divertenti, sabiħa ġifri b'mod pjaċevoli. Għax il-kelma tipprovokak forsi tista' tiftihem b'xi mod negattiv, imma l-letteratura le nsebha tipprovokani imma b'mod ġentili u b'mod interessanti. U xi dissingwi l-lingwa tal-proża mill-lingwa f'kidba oħra? Ara, jiena dejjem ngħid din il-ħaġa. Il-lingwa għandha diversi reġistri tagħha sewwa. Bħalissa aħna qegħdin nitkellmu mod komunikattiv, qegħdin nikkomunikaw. Il-letteratura però inħossha allura il-proża hawnhekk ngħid illi tant tinqeda forum oħra tad-diskors, jiġifieri bil-metafor li iktar sewwa u bil-figuri tad-diskors l-oħra, illi tasal fejn il-kliem normali ma jasalx. Dan nista' ngħidu wkoll għall-poeżija forsi, imma il-proża inħossha jekk tintuża b'dan il-mod, inħossu tkun qed tikkomunika fuq livell ieħor. Ħa nipprova nispjega iktar x'irrid ngħid. Għandi idea ta' novella pereżempju jiena. L-idea tkun astratta ħafna sewwa. Għandi l-idea f'moħħi ma nafx kif din se nittrażmettija. Bosta drabi jiġri li meta mill-ħsieb astratt ħatgħaddi biex tikkonkretizzah bil-kelma, insieb il-kelma tkun dajfa wisq. Allora x'tagħmel kittieb? Jipprova jfittex il-metafori biex jasal għal dak li l-kelma normali ma tasalx. Issa ħafna drabi niġri li meta nara x-xogħol tiegħi lest. Ġillajt jiena rid ngħid iktar minn hekk. Jiena mhux dar rid ngħid xi ħaġa oħra iktar minn hekk. U forsi da iwasslek għal xogħol ieħor biex inti prova tgħid dak li maċ. Proċess kontinwu. U jibqa' sejjer tiġri wara din it-tajra tal-passa li ma taqbad qatt inti biex tipprova tinqeda bil-metafori. Allora l-letteratura hija dan il-pont donnu bejn il-kelma normali tagħna għal-kelma li titfisser iktar mill-kelma nnifisha. Naħseb il-letteratura tagħmel tipprova l-inqas tagħmel dan il-pont. U biex immorru lura ftit tas-sittinijiet, x'kien l-involviment tiegħek fil-moviment letterarju? Il-moviment letterarju kont membru tiegħu, però qatt ma kont fil-kumitat. Dik il-ħabta kien hemm diversi għaqdiet tal-Malti bħalma illum. Ovvjament l-għaqda tal-Malti università, l-Akkademja dik il-ħabta kien jisimha għaqda kittiba tal-Malti. Kien hemm ukoll laqda kittiba żgħar u kien hemm laqda letterarja Maltija li għal ħafna snin il-president tagħha kien John C. Friġġieri, il-papa ta' Joe Friġġieri. Jiena kont fil-kumitat tagħha, kont għandi dik il-ħabta 16 sena kemm seta kelli. U bil-mod kont anke segretarju tagħha. Issa kien hemm din regola li jekk tkun uffiċjal f'kumitat taqda ma tistax tkun uffiċjal f'kumitat ta' oħra. Allora skużani, allora jiena kont membru fil-moviment imma ma kontx fil-kumitat. Però bħala ideoloġiji kont insibruħ maqsumina bejn żewġ dinjiet għaliex. Għax il-moviment letterarju ħareġ isu bi protesta kontra l-kitba tradizzjonali. Naħseb kienet ġustifikata jiena. Imma jiena kontrajt b'rispett kbir, kważi kontra durhom lill-kittieba tradizzjonali bħal Dunkaran, Manton Bottiġiġ, Karamra Vassallo, li Bazzir nafu u bqajna ħbib Samamit, George Pisani, eccetera, briffa. Għalli meta kont nara da żgħażagħ, isom dawn iridu naqsulhom il-mertu tagħhom, kont nħossu weġa'. Mill-banda l-oħra imma kont naf li għandhom ċertu raġun għax il-kitba ġdida
li bdew jipproponu l-moviment, bdiet taffaxxinani. Ara kont isni seqla u seqlem. Niftakar meta l-movement għaw mill-letterarju kien għamel kampanja kbira favur l-isim Malti u kien għamel ġirja bil-karozzi madwar Malta kollha, kont mort jien b'karozzi ta' ħbib tiegħi ma kontx insuq dik il-ħabta u morna bil-bnadar u bil-kartel iva minna ma Malta kollha. So morna ħafna postijiet u bil-kartelluni ġifieri. Ġifieri kont noħu sem ħafna fihom dawn. Jiena nemmen il-moviment għaw mill-letterarju għamel ħafna ġid. U għadna qed niskopru kemm għamel ġid. U ġi fi żmien opportun għaliex il-letteratura Maltija issa kienet weħlet fil-romantiċiżmu li diġà kien skadut fl-Ewropa kollha. U għal-mittraw ġab kien dan nifs ġdid. Barra minn hekk, bis-saħħa tal-moviment għamilt ħafna ħbib jiena, Viktor Fenek għandu ħabib tiegħi sal-lum, Mario Zoppardi li mbagħad meta mort nistudja għal teacher iltqajna jiena u Mario minna sentej fl-imkien ħabta konna norqdu hemm għal rejxina sentej niklu fl-istess mejda, eċċetera, Albert Marshall insomma, u ħafna kittieb oħrajn. U x'fisser għalik? Forsi wieġibta xi ftit diġà, ma x'fisser għalik il-moviment qawm letterarju? Il-moviment qawm letterarju li urini illi hemm frija oħra tal-letteratura, għamil żmien ta' żagħżugħ li kont naħseb il-letteratura hija tibda u tispiċċa ma' Dunkarn. Speċi Dunkarn kellha l-quċċata u l-iktar li tista' tagħmel inti toqrob titleħ. Ma kien veru xejn. Dunkarn jien għandi nirrispettah immens u s-sem li tal-letteratura Maltija huwa infinit. Imma mhuwiex kif kont naħseb jiena li huwa il-bidu u t-tmiem, imma kien hemm frija oħrajn. Fil-moviment li għajna x'fetaħ li għajnejja l-enda l-frija li jiena ftit li xejn kont nafu. Lilek nafuk bħala kittib divers u kittib prolifiku wkoll. Kif tagħżel li ma' ġeneru se tikteb? Kultant rajt il-ġeneru jażel lili, mill-iktar mill-li nażlu jiena. Fissess li nħobb immiss ħafna ġeneri differenti. Isni meta, per eżempju, bdejt nikteb il-kitba ta' tfal, anzi l-ewwel li bdejt il-pożiji. Għamilt ħafna snin ta' żożiti kollha, nista' ngħidilha kollha kienu għamilthom nikteb il-pożija. Naħseb illi mindu kont tifel. Sa naħseb 18-19 sena tiegħi l-iktar li ktibt pożiji. Ma nħoss li l-qasam tiegħi tal-pożija, ma kien taffaxxinani. Però għadni sissa jiena meta mbagħad inkun isni ili naħdem f'ċertu ġeneru, nkun nipprova nesperimenta f'ġeneru ieħor. Tisfida ftit lilek innifsek. Eżattament. Issa ma ngħidx dawn jirnexxu kollha tax. Pereżempju l-pożija nħoss li l-pożija ta' tfal iwa nħossha ħafna. Imma l-pożija adulta ma naħsibx li l-qasam tiegħi 100%. Allora isolek għatlek donu l-ġeneru jażlek huwa għax imbagħad tibda tfittex biex tara l-iktar ġeneru bħalissa nħoss l-iktar ġeneru għal-qalbi huwa n-novella. Il-novella iktar nħossni komdu fiha, l-iktar xogħol naħseb jiena ma nistax inkun kritiku tiegħi nnifsi, imma naħseb l-aħjar xogħol li għand naħseb qiegħed fin-novella. Imma naturalment biex inti ssib il-ġenru tiegħek trid tkun missejt ġenru oħrajn. Inħobb ara t-teatru, d-drama ukoll u teċċitani ħafna id-drama għax id-drama naturalment imbagħad għandek l-aspett illi mhux biss miktuba imma mbagħad se tiġi rappreżentata u hemmhekk għandek taħdem f'tim mad-direttur, mal-atturi u ma' ħafna fatturi oħrajn. Imma kif ukoll naħseb nażel il-novella. U kont se nsaqsik ukoll imma antiċipajtni. X'iliet għandu jkollok għall-kitba tat-teatru? Issa, it-teatru mela. Meta inti qed tikteb romanz jew novella jew poeżija, inti miegħek innifsek u xejn aktar. It-teatru mhuwiex hekk. it-teatru ġifri sta jkollok biċċa xogħol tajba fuq il-karta, meta mbagħad tipprova titla' fuq il-palk issib li ma ħadimx. Jista' ma ħadimx tort tiegħek stess għax forsi il-karta ma stax it-test fuq il-karta ma kellux saħħa biżda biex jissarraf bħala test teatrali, jew inkella għaliex id-direttur ma femekx, jew jinnaf l-atturi ma kienux ikkastjati kif għandu ikun. Allora jiena naħseb illi min ikun rid jidħol fil-qasam tat-teatru jkun jifhem il-mekkaniżmi tat-teatru. Meta il-mekkaniżmi anke tkun taf inti sa fejn attur jista' jtik u sa fejn ma jistax jitik. U anke il-palk. Illum hemm ħafna strateġiji x'tista' tagħmel fil-palk imma xorta għandek il-limitazzjonijiet. Allura naħseb li l-kittieb li jikteb id-drama naħseb irid ikun mhux biss tajjeb fil-letteratura, għax naturalment id-drama hija letteratura, imma kull tifhem ukoll fil-mekkaniżmi tat-teatru. U x'li għandu jkollok għall-kitba ta' tfal? Naħseb illi l-kitba ta' tfal trid toħroġ mit-tfulija tiegħek stess. Firjena
kull meta ktibt tfal, ma ktibx veru għat-tfal, ktibt għalija nnifsi biex niskopri t-tifel ta' ġovija, għatta kemm il-darba din, imma naħossi li valida. Allora naħseb li l-kittib li jikteb għat-tfal irid ikun qed iħoss it-tfulija tiegħu. It-tfulija tiegħu naħseb irid jibqa' jgħixha. Jgħixha fis-sens li tkun ikun luċidu fiha. Jien meta anki nħares il-letteratura tal-kbar tiegħi, it-tfulija dejjem qed hemmhekk. Naturalment moddija minn l-arbiel issa tal-adultezza sewwa, ġifieri qed nitkellmu fuq tfulija, imma li tkun iffiltrata mill-lajn tal-adult sewwa, imma tfulija dejjem qegħdem. Allura minti għat li kitba ta' tfal sewwa, inħossi li fil-kitba ta' tfal l-awtur tifhem it-tfulija fiha nnifisha. Jiġi li jgħiduli imma speċi inti qed titkellem fuq tfulija ta' żmienek. Jien naf ta' 60 sen ilu. It-tfal tal-lum ma għadhomx l-istess. Jien nemmen li iva għadhom l-istess. Ma għadhomx l-istess, ma għadhomx jilagħbu bl-Afrika nlagħbu aħna. Imma it-tfulija bażikament hija dejjem l-istess qed hemmhekk. Jinbidlu l-forum tagħha, jinbidlu l-qoxra tagħha, imma l-essenza tat-tfulija naħseb hija dejjem. U l-kittib ta' tfal irid jifhimha u jħossha u jkun għadu jgħixha. It-tfulija eterna. X'kienu l-influenzi letterari u artistiċi Maltin xogħol tiegħek? Melina meta kont għanni żagħżugħ l-ewwel l-iktar, ġifier minn influenzani qed tgħid l-aktar u xejn. Meta kont żgħir l-iktar qarajt poeżija. Il-papa tiegħi kellu librerija vasta tal-Malti. Papa kien jikteb xi ħaġa wkoll. Papa jiena għejni ħafna. F'parentesi qed ngħidhom dawn imma jagħmlu sens ukoll. Għax il-papa kien jaf ħafna kittieba. Papa kien jaf il-Dunkarn personali, jiena għandi 5 ittri ta' Dunkarn li kiteb lil papa tiegħi. U l-Karamna Vassalla introduċini miegħu u Antobbo tiġi Pisani kien membru tal-aqda kittieba tal-Malti wkoll. Ara papa kien ħobbu ħafna il-Malti. Għalli kont dejjem niskopri u nfittex il-librerija tal-papa. U kodba ta' tfal ma kellna xejn dik il-ħabta ħlif tal-iskola. Il-ġabra ta' wart kellna biss xejn iktar. Ma kien hemm l-ebda ktib ta' tfal ħlief li fil-ħamsinijiet kien inkiteb ġoġor u miena ta' kassola. Dak biss li kien hemm ktib li nkiteb propju għat-tfal li kellna kienu kodba tal-kbar imma ħfief. Miena minn kien taffaxxina il-poeżija. U niftakarni anke meta kelli dawk 13-14 sena naqra poeżi Dunkarn darba missiera qabad naqra lilu lil minnu. Għalli ma qed tifhem xejn, qed tifhimha kollha. Kont tifhem xejn. Imma kont qed nieħu kos bil-kelma, ġifieri kien taffaxxinani l-ġimil tal-kelma jien. U naħseb influenzawni ħafna. Kif għadlek fl-ewwel mistoqsija meta tkellimna fuq il-moviment, dawk il-kittieba jiena influenzawni ħafna. U mbagħad kont naqra r-romanzi li kellna dik il-ħabta. Il-romanzi storiċi romantiċi ta' Giuseppe Gallia, ta' Muscat Soppardi, Nazio Ellulu, dawk insomma. Però mbagħad niftakar l-ewwel romanzi li kont qrajtu kien impressjonani kien li ta' Ħażejr. U wara Ħelsin. Illi indunajt li dawn huma romanzi, ma b'differenza. Dan ma diġà nitkellmu fuq il-kavallieri issa fuq it-torok u jinnafu fuq l-eroj, imma dak nitkellmu fuq il-bniedem. U min huma il-bniedem. Fil-fatt kif nafu fl-età Ħażejr, l-azzjoni qed issir iktar fil-ġewwieni tal-protagonista milli fuq barra tiegħu. U dawk bdejt naħares il-letteratura b'mod ieħor. Għamilt snin twal jien naqra bil-Malti biss. Id-dar kodba ta' tfal bl-Ingliż ma tantx kellna. Kellna ħafna kodba tal-kbar. U niftakar darba l-papa kien qalli, bl-Ingliż ma taqrax inta qalli, qalli għax ma taqrax dan. Qalli dak tib ta' tfal u tani Treasure Island kien, l-oriġinali. Niftakret karta karta toilet paper, karta rqiqa daqs ma nafxix, tara t-tipa minna ħall-oħra. Tipa rqiqa. U niftakar qarajt f'xi 3 paġin u ma fimt xejn. Qed nifhem il-kelma imma s-sens ma nafx fuq x'inhu. Jena ddeċidejt li bl-Ingliż ma nafx naqra. Dan qed nitkellem kelli 11 sena. U niftakar darba ġiet kuġinti li kienet naqra kbar minni, qalt li qrajt kif sabiħ bl-Ingliż, qalt li ma nafx naqra bl-Ingliż. Qalt li da tajjeb. Qalt ħan ġibbulek u taħt li The Treasure Hunters ta' Enid Blyton. U l-gost li ħadd li qed naqra ktib bl-Ingliż u qed nifhmu kollu mill-bidu sal-aħħar. U f'daqqa waħdina bdejt Enid Blyton nikolhom il-kodba tagħha. U mbagħad bil-mod allura bdejt. Fil-fatt, l-ewwel kitba tiegħi ta' tfal kienu fuq il-formola ta' Enid Blyton. Avventuri. L-tfal żgur, l-tfal isibu ruhom f'dan il-misteri. U ġar li meta bdejt nallem il-Malti u bdejt nara tfal jaqraw Enid Blyton, mela kienu għadhom jaqraw dawk sewwa,
Korret imma fejn huma li nidblajtin tagħna bil-Malti, għaliex m'għandniex minn dawn. Tinsix li sas-sebgħinijiet kif għaddiġà ma kellna xejn bil-Malti, għatfall propja. U kont imma forsi tħalt issa f'xi ħaġa oħra. Imma dawn ġifieri influenzawni dawn jiena dawn il-kittiba li kontra. Jekk kienux il-kittiba tal-pożi, jekk kienux ir-romanzi tradizzjoni, jekk kienx l-elta ħażejn, jekk kienux il-kodbajtin nidblajtin, naħseb dawn kollha jkollhom influenza li mbagħad b'xi mod toħroġ trasformata imma ħa toħroġ. Trevor, taqra l-na silta minn Is-Sur Mast. Kien l-ewwel romanz li pubblikajt. Dak wara li pubblikajt, kont ktibtu fi-73, naħseb pubblikajtu s-sena ta' wara. Kien l-ewwel romanz għal-kbar. Mbagħad romet kien hemm oħra wara. Mela ħa naqraw silta minn. Ħa naqra l-biċċa fejn qed nintroduċu il-karattru tas-Sur Mast. Għalkemm ismu kien Karmenu Ċantar, kulħadd kien jafu bħala s-Sur Mast. Saħan sitra t-tabib u n-notar li żewġ tiħbieb ta' barra mill-iskola kienu jonorawh b'dan it-titolu. U koll it-tfal tar-raħal lanqas qatt ma tħajru subur laqam. Għax forsi l-kelma Sur Mast l-aktar bit-toll li kienu għaf huma kienet laqam biżejjed. Is-Sur Mast kien ġuvni, jew aħjar għaseb. Meta kienu jistaqsuh il-mistoqsija eterna huwa kien dejjem jieġeb mhux għax ma kellix min ridni, min kien miġnun warajja, min sofra minħabba fija, iżda għax jien nafx ta' il-ħajja. U kien ikompli pritka li qatt ma rnexxielu jtemma. Waħda minn dawk il-pritki bla bidu bla tmiem għax is-suġġett tagħhom twil wisq biex jintemm unfinished symphony dwar il-fatti tal-ħajja, il-ħażen tal-mara, l-adulterju, il-korruzzjoni taż-żgħar u fuq kollox it-talim tal-antenati tagħna li llum porka miserja qed ninsewh. Għax is-Sur Mast kien predikatur, jew aħjar oratur tal-klassi ta' Ċiċerun. Kien jaf iħaddem il-metafra u s-satira b'san li ma bħala. U fuq kollox kien iħawwar bir-reliġjon u bl-istorja ta' Malta. Min titkellem kien jiġbdek, mhux bil-kontenut daqskemm bil-format. Jaħnu kien jaqilgħu għax kien jaf jola u jinżel daqs tajr tal-passa. U l-użu tal-idejn u taċ-ċira kienu twildu fih u rabbew l-eruq. Tgħidilna ftit kif bdejt tikteb ġatilna li l-poeżiji kienu l-ewwel bdejt tikteb biex hekk. Kif u għaliex? Dinna meta jsaqsu li jiena qed immur daqsxejn lura sewwa xi 200 sena. Ara ħanajtek, mela diġà semmejt kemm kien kont ħobb naqra u l-kodba li kell il-papa tiegħi, però kien hemm punti importanti li ma semmejtux għaddi. Jiena kont inqatta' ħafna ħin għand nanna tiegħi u t-sija tiegħi, dejjem insemmihom dawn. Għax daqskemm tallimt għand in-nanna jien ma tallimt minn ħadd żgur fejn jidħol il-Malti. In-nanna u t-sija kienu għajn bla qies ta' rakkonti. In-nanna dib tirrakkuntali l-leġġendi. U fuq kollox aneddoti fuq il-familja tagħha. Mela immaġina mela n-nanna dik il-ħabta kellha xi 80 sena. U qed tirrakkuntali dwar in-nanniet tagħha. Darba ta' kunti għajt għad tħanaslu fi żmien il-Franċiżi jew. U veru ta' ġifieri niftakret tajli aneddotu fuq waħda li meta kienet tifla kienet xieħa. U xieħa qed tgħidlu meta kienet tifla hi u kien żmien il-Franċiżi, ġifieri. U kien jaffaxxinani ħafna dawn ir-rakkonti. Fil-fatt l-ewwel tentattiv tiegħi biex nikteb kienu r-rakkonti li kienet tgħidli n-nanna niktubhom fi kliemi. Għad għandi l-lum dispjaċira ħafna minnhom dawn ma nafx x'sar minnhom. Għax in-nanna kienet taf anke poeżiji li meta saqsejt il-ħafna nies jekk jafuhom dawn ma jafhom ħadd. Ġifieri ma nafx minn fejn ġew dawn. U xogħol minnhom. Ġrattarx kienu jgħiduhom. Naħseb kienet illi bil-fom u mkien ma sibthom u saqsejt anki, ġifieri niftakar darba saqsejt il-Olvin Vella għalli ma nafx bihom dawn ma sibthom qatt, ġifieri ma nafdhom minn fejn ikunu ġew. Insomma, ġifieri l-ewwel tentattiv tiegħi kienu l-ister tan-nan li tgħidli niktubu. U mbagħad l-ewwel kitba illi sabet ruħha pubblikata għax dawn ma pubblikajt xejn minnhom naturalment. U meta kien da? Da titkellmu ħamsinijiet. Ġifieri jien twilit fil-74. Mela jiena kelli issu 9 snin fil-56. Ara meta ktibt l-ewwel taqbila tiegħi 9 snin kelli niftakar u mort id-dar fejn qedtilha ma ktibt poeżija. 4 versi jaqblu flimkien. Imma insomma, u kont insib ħafna inkoraġġiment ukoll kemm id-dar minn missier u ommi u n-nannit. Però mbagħad l-ewwel kitba tiegħi li pubblikajta kienu ta' kunċettu Marintona, hawnhekk kont naqri kbar. Diġà kont hawnhekk is-sekondarja, kont fir-raba' sena, Form 4, kien fis-sajf ta' Form 4. U
kont isperat minn dar rakkonti li kienet tgħidli nanna fuq it-tsijiet tagħha u n-nanni tagħha. U dak kienet taffaxxinani dik it-tip ta' ħajja, dik it ta' ħajja meta it-trqat bla karozzi, biż-żwiemel, bejja fit-trqat, mawx dawl elettriku, eċċetera insomma. Tant kont nisma' fuq dik tip ta' ħajja li kienet taffaxxinani immens. U dak kien il-bidu tal-kitba tiegħi. Però kif fatt l-ewwel il-pożija ma abbandonajta qatt, kont hemm noħobb nikteb ħafna pożiji. Anzi għamil żmien kont fuq kollox nikteb pożija, kien dubbina tirb nikteb pożija fuq dubbina. Ġifieri hekk kontant ġifieri ma kontx għandi naf x'inhi l-pożija veru, kienu taqbiliet dan kull ma kienu. U għadhom għandi ta' nżommhom mod ta' nostalġija ma dana ma jswew xejn ġifieri. Ma insomma qegħdin hemm. Mela konċettu ma dak l-ewwel xogħol li ktibt, però ma kienux l-ewwel li pubblikajt. L-ewwel li pubblikajt kien il-Polena tad-Deb. Dak ktibtu meta kont il-kolleġġ konna sentejn nagħmlu l-kors. Fis-sajf ta' bejn l-ewwel sena u t-tieni sena. U meta kont ktibtu, kif għatlek diġà għax kont ngħid nixtieq xi avventura ta' tip ta' Enid Blyton għat-tfal. Dik il-ħabta kien jallim Brother Henry lili, bqajna ħbieb kbar. U meta ktibtu, u kien dejjem jgħid Brother Henry kemm għandna bżonn kitba tfal, kieku xi ħadd minnkom jikteb għat-tfal. Ġifier naħseb Brother Henry żgur li influenzani bl-entużjażmu tiegħu. Meta kont ktibtu l-Polena tad-Deb, kont battul biex jaraħ, għatlu bradin jek tibdan, għatlu ma nafx namel bieħ, u għatandi l-ittra tiegħu għalli fittex publikaħ, dak għamanna bżonna. Insomma, dak kien il-bidu. U illum il-ġurnata għadek tikteb? Illum għadni nikteb, mux kull jum ta' ġifiri, namel ħafna ġumat u anki xhur wieqaf, imma tkun wieqaf mux fil-verità ma tkunx wieqaf, għax tkun qed tiċċarġa l-batterija, qed taħseb qed l-ideat ma tafx minn tkunu ġew. Li meta mbattaq tikteb tinduna kemm dak iż-żmien ta' waqfien, ma kienx ver waqfien, imma tkun qed taħżen. Bħalissa qed nippjana ktib ta' novelli ġodda, ma nafx meta se nippubblikaħ, jien ma nħobbx nagħmel deadlines, meta jasal. Però għandi ktib ta' tfal illi kważi lest, qiegħed wara l-bib, jiġifier naħseb illi jkun forsi għal-fira l-ġdida, il-fira li jmiss għal-Novembru nispera forsi jkun lest. U qed nipprova nippjana wkoll ktieb dwar drawwiet tal-miliet. Il-miliet nħobbu ħafna jiena u qed nipprova ktibt ħafna fuq, imma dan nixtieq ikun ktieb li mhux ħanikdbu jien, jiġifieri iktar ħankun l-editur tiegħu. Għax m'għandniex ktieb li jġbor id-drawwiet tal-miliet flimkien imma mod popolari. Għandna ħafna artikoli, pereżempju Giuseppe Cassar-Pulicino kiteb ħafna, imma ishom kollu mal-istudjus. Jien nixtieq ktieb iktar popolari. Nispera l-nasal, issa naraw. Hemm xi perjodu meta waqaft tikteb ħadd deċiżjoni forsi qed. Ħanajdlek kien hemm żmien meta qatt jiena, mhux ħadd deċiżjoni, ma tingħat tajt dal-aħħar ktib tiegħi. Għax ġieli ġu waqtit fuqek meta tajt. Nispera li ninduna lek m'għandix ngħid iktar. Għax nibża ħafna minn dik il-fażi jekk il-kittieb m'għandux jgħid iktar. U jaħseb li għandu xi jgħid. U jibda jkun qed jirriċikla x-xogħol li qal. Jew qed jipplaġjarizza lilu nnifsu. Qed nisraq mix-xogħol ta' Trevor Zara stess. U dik nibża minnha jiena. Nispera ma salx fihom ma nafx. Allora ġieli kien hemm punti isnina nsaqsi li nifsi. Tajt dal-aħħar ktieb, però mbagħad tiġini xi idea ġdida u ngħid u forsi għad baqa' ieħor. Imma qatt ma naf li qatt jiena b'mod konxu ħanieqaf, ma naħseb qatt ma ta' dik. U tidentifika perjodi differenti fil-kitba tiegħek naħseb bil-forsi x'tant kellek stili diversi u anke ġeneri diversi. U ġeneri differenti. Ħanajdlek jiena ħajti maqsuma fit-tnejn. Mhux biss il-ħajja letterarja, anke l-ħajja personali. Meta l-mara tiegħi kienet ħajja u wara. Jien ngħid qabel Stella u wara Stella. Stella l 30 sena mejta, kif jafu ħafna Stella metet żgħira ta' 38 sena mietet. U immarkatni ħafna l-mewt tagħha. Il-mewt ta' Stella immarkatni ħafna lili. Fil-fatt naħseb narġa' ngħid ma nistax ngħidha jiena li nnifsi, ma qed nikkwota x'qalu kritiċi oħrajn. Il-kitba tiegħi wara Stella inbidlet kompletament. Għaliex bdejt nara l-ħajja b'mod differenti li ma kont qarajtu qatt qabel. Issien ommi mietet meta jiena kelli 21 sena. Jifri ommi mietet żgħira wkoll ta' 55. U effettwat il-mewt Tommi, imma mhux daqskemm effettwatni il-mewt ta' Stella. Il-mewt ta' Stella li effettwatni ħafna. U għadha s'issa. Ġifieri dis-sena għax hi mietet Diċembru li għadda għalqet 30 sena mejta. U jiena li hija ġifieri issa għalqet 30 ġurnata. Għaliex għalkemm sibt mod ieħor kif ngħix għax hekk trid tagħmel. Imma xorta bidlitna ħafna.
Allora jien naħseb anki il-ħajja, mhux biss persona tiegħi, ma anki l-ħajja letterarja tiegħi, naħseb li inbidlet kompletament jiena bejn li ġarrabt it-telfa naħseb tal-mewt ta' Stella. Kif qed issemmi l-Stella taqralna silta minn Stella jienu? Tajjeb, Iva, jekk tippermetti li ħana xi ħaġa fuq il-ktieb qabel ma naqra minnu. Dak li ktieb jiena kont ktibtu iktar bħala terapija. Qatt ma kelli f'moħħ nippubblikah. Sempliċiment, meta kont għaddej minn dak iż-żmien ta' finti wara l-mewt, tgħaddi minn żmien li qaskun ta' finti qaskun taf kif qiegħed tgħix. Ġietni l-idea naqbad nikteb it-tifkiriet tagħna. U meta nistejtu, għamilt ftit kopji, dik ħabda bit-typewriter konna għandna, għamilt ftit kopji, fotocopies, u tajtom l-ħuti biex jarawhom il-familja ta' Stella. Ruben it-tifel kien il-Junior College dik il-ħabta u bħala direttur spirituali kellhom il-Father Paul Katkuti. U li kien pjuttost hekk tħuli miegħu Ruben kien jitkellem. U għallu, u Father Paul kien ġie qaddes il-qudiesa tal-funeral tal-mara ġifieri kien sar ħabib tagħna. U Ruben kien tajulu biex jaraħ. U dan ċempel għalli treveda ktib għalli t-publikaħ. Għax fiħ speċjali, ma fiħ xejn. Mux il-ħajja għalli, għax ma fiħ xejn speċjali li t-publikaħ. U insomma, u forsi għamel xifti ġit, ma nafx. Mela ħanaqra, is-silta li għazilt li jinti ħanaqra. L-affarijiet kollha tal-imoddi f'salt wieħed deru donnhom ġugar il-qodma. Lil min jirreaġixxi lil imħabba b'dan il-mod hekk selvaġġ, illum nittimbrawh b'ġnun. U jista' jkun illi hekk. Konna qed niġġennu b'doża ta' mħabba tant qawwija li ma flaħniex għaliha. Ta' madwarna żgur kienu jqisuna bħala strambi u anki antisoċjevoli u kellhom raġun. Huma kienu ikejluna skont in-norma u jqabbluna ma' ħadd ieħor. Ma konniex nafu li kien hemm xi norma. U anke llum wara snin kollha, ma naf fiċ-ċert jekk hux il-maħbubin kollha jgħaddu minn din l-esperjenza. Nittama b'qalbi kollha li iva. Għax jiena perswas li hija l-isbaħ esperjenza li qatt bniedem jista' jgħaddi minnha. U nħoss li fil-ħajja din tista' sseħħ biss darba bħat twelid u l-mewt. Sissa tkellimt biss dak li ħassejt jiena. Tgħid dan kienet qed tħossu Stella wkoll. Iva. Din kienet l-aktar ħaġa li kont konvint minnha. Għalkemm Stella minn dejjem kienet ta' ftit diskors, imma kienet ukoll, u baqgħet sal-aħħar, ma tantx taftaħ bil-emozzjoni tagħha. Jekk imdejqa tinkixef, jekk jienja turik. Jekk tħoss li trid tgħidlek kelma tgħidilek. L-istat tal-ġenna li kont qed inħossni fih kien kollu ġej mill-imħabba kbira li Stella kienet qed tarraqni fiha. Ma nistriftakar l-ebda frażi jew kelma li ġili qaltli f'dak iż-żmien. Aktar tard il-kelma nħobbok konna ngħiduha mieta drab li xulxin. Imma f'dawk l-ewwel ġimgħat x'aktar xkonna nistħu nistqarruha. Jew ma kenniex għalfejn. Li kien għaf satalit, li kien bissima kienu biżejjed. Kull kelma oħra kienet żejda. Grazzi. Biex inkomplu ma dan il-ktieb, f'kitbiet konxjament autobiografiċi qatt ħassejt li qed iddaħħal lill-qarrej f'parti personali żejjed minn ħajtek? Ma dik hija deċiżjoni illi l-kittieb li tieħodha qabel biss jaqbad il-pinna. Jew jixel il-computer. Issa f'dal-każ qed li ktibtu għalik oriġinarjament u ma xtaqx ma kellekx l-intenzjoni li tippubblikaha. Allura meta ġejt biex tippubblikaha, ħassejt li forsi qed tagħti wisq mill-ħajja personali. Ħanajdlek, naħseb illi hawnhekk Father Paul Katkuti kellu sem kbir fiha din. Isu tant ikkonvinċini bi ftit kliem illi hemm bżonn nippubblikah da. Li f'daqqa waħda isnem ħassejt illi jekk jiena kont les li nistqarru mal-karta, għandi nistqarru wkoll mal-pubbliku. Darba kelli kittieb ħabib tiegħi, mhux ħansemmi minnu, illi bedi jikteb xi ħaġa u ċempilli wara. Għalli ktib xi ħaġa, għalli ma isni qed nibsa għalli ngħidha. Għallax qed inħossni ħalli nkixef wisq. U għatlu ħanajdlek għatlu jekk il-kittieb mhux lest jinżar wien qudiem il-pubbliku kollu aħjar joqgħod iġemma l-polli. Għatlu il-kittieb ma jistax joqgħod jagħmel il-frontieri. Għatlu l-kittieb meta ddeċid li jikteb irid jinżar wien qudiem il-poplu. Minkejja li tista' tħallas prezz tagħha.
Imma jiena nħossa illi din li ħelsitni minn ħafna inkubi. Għaliex met inti qed tberraħ ruħek. Inti literalment illi tħossok illi inti m'intix waħdek iktar. Jiena kelli ħafna każi fejn affarijiet li kienu jinkwetawni lili, meta ktibthom, f'daqqa waħda nħlist minnhom. Eżempju ċar, permetti li tkellem ftit fuqha din kienet fil-ktieb Lubien għandi novella l-vari li issa għal-ġimgħa l-kbira ħantellaw ukoll fuq il-palk bħala drama. U din l-inkubu ta' kellu dan it-tifel li mbagħad baqa' anke meta kiber illi tant jibża minn ċertu vari tal-ġimgħa l-kbira li jħosshom bħala ishom terrur dawn. U jien kien ikolli ħafna ħolm fuq il-vari u kien ħolm tal-biża' illi dawn qed kważi rudi jaħtfuni jiġru warajja, illi dawn qed jitkellmu xejn għax dawn ġew possessati minn spirti demoniċi issa. Kienu kont inqum maħsub bil-ara ġifieri. Meta ddeċi nikteb il-novella, ma ħlomtix iktar. Saffejt minna, għandek dal-katarsi kważi, mhux veru. Ġifieri, li kieku forsi jiena din ma ktibtix, ma neħles minna qatt kont. Ġifieri kieku jiena bżajt ninkixef, bżajt nistqarr dal-ħol, missiera ma ktibtix bħala autobiografija, ktibta ġifieri bħala fiction. Imma edem, jindem ngħid li fiction m'hemm xejn. Jindem ngħid fiction ma jeżistix. Il-fiction sempliċement il-forma, il-fiction, għax il-kittib qed preżenti kollu fix-xogħlijiet tiegħu, konxjament jew inkonxjament imma qiegħed hemm. Ġifieri jiena ma niddejjaqx assolutament, illi inti meta qed tikteb tikxef lik innifsek. U kont se nistaqsik ma dak kemm ġibta eżatt issa, jekk taħsibx li hemm elementi autobiografiċi fil-kitbiet tiegħek ma kif qed ngħidu? Fil-kitba kollha tkun hemm. Jiena kull meta jgħiduli pereżempju nkun kellem it-tfal, jgħiduli pereżempju inti ġieli ktibt fuq il-ħajja tiegħek, da ħin kollu. Jien ma ktibx ċeħli fuq ħajti. Issa orrajt modifikata, mibdula, filtrata, inċidenti ma klux tiegħek kemm ta' ħadd ieħor, imma laqgħet issemmiu ma parti minn ħajtek stess ukoll għax inti tafhom. Għattom. Imma edemmek. Jien ngħidulhom l-istudenti meta għafadilhom ara għadilhom il-kitba nħossajna qisha. Qed tibni dar. Għandek il-pedament fuq il-blat tar-realtà. Fuq dak il-blat tar-realtà ittella ħafna solari ta' fantasija. Imma il-pedament huwa ħajtek, huwa int, in-nies li taf, l-esperjenzi tiegħek. Dak huwa l-pedament. Il-punt ta' tluq naħseb ikun dejjem il-verità. Mbagħad tparti minn hemm. X'inhu l-ikbar xkiel li sibt matul ħajtek biex tikteb? Ma grazzi Alla ma tantx sibt xkiel. Ġieli kollok nuqqas ideat, però jien ma ħallhomx jippreokkupawni dawn dik il-writer's block. Jiena nħossa li huwa fażi importanti. Ma nħossix bħala fażi li qed fixkilni, nħossha bħala fażi importanti. Bħalma ngħid jiena jekk inti tara skor tal-mużika, għandek il-noti, għandek il-rests, għandek il-pawsiet. Il-pawsi jenota wkoll. Hija importanti wkoll. Bħal meta għandek attur qed jirreċta. Jirreċta bil-klim li jgħid. Jirreċta anke biskit tiegħu. U nħoss dawk il-mumenti ta' sikta ta' waqfin mhumiex xkiel, ġifieri xkiel bħala xkiel fih innifsu ma naħseb qatt ma sibt. Il-lat prattiku mbagħad imma sarnek ħad idħol iktar fuq il-ktieb iktar mill-kitba, aħna Malta għandna nuqqas ta' qarrejja. Allura, niftakar kien hemm żmien meta kien kotba ta' tfal jien xtaqt nagħmilhom iktar lussużi. Kien hemm żmien meta ma konniex nagħmlu kulur fil-kotba ta' tfal, tant kien oqum flus. Li biex tifdih, inti tistampa mhux 1000 kopja, tistampa pereżempju 10,000 kopja biex jagħmel tajjeb għall-lussu tal-ktieb. Illum, dak kien xkiela lija wkoll li kont nixtieq nagħmel kotba ta' tfal, imma nixtieq nagħmilhom jiena b'mod isbaħ. U ma nistax. Illum di ma tanċada għax zidna l-qarrejja le, għax il-prezzi jitroħsu. Il-prezzi tal-stampar ma domx daqskemm kienu qabel. Ħantik eżempju, sefara fuq dan, meta ktibt il-polena ta' Deb fil-71. Dakka kont ma kienx pubblikaturi, għas kien jesistu pubblikaturi, għamiltu jien, ħallastu jien. Il-qoxra tiegħu biss, tal-qoxra ġiet tiswin daqskemm kelli paga ta' teacher xahar paga. Ġiet tiswina 50 lira Maltija u hekk bħala teacher hekk kelli ħabta 50 lira kelli. Il-ktieb ġini 250, jifri 5 xhur paga l-ktieb ġini. Ara kemm kien l-istampar kemm kien għadu għoli dik il-ħabta. Kadu kollox isir ċomp, il-qoxra għamilt offset għax kien għadu kemm beda l-offset dik il-ħabta.
Illum relattivament roħsu. Ara ċerti, illum għalek qed naraw ħafna kodba llum b'ċertu stampi bil-kulur, anke b'qoxra jibsa, isbaħ illum il-kodba ta' Malta nistgħu ngħidu ta' tfal mo speċjali, ħabtu ta' barra 100%. Ifri jekk nisegħu xkiel isu iktar kien dan, il-limitazzjoni tas-suq, illi mhux dem tħallik tagħmel li tixtieq inti. Imma xkiel fil-kidba bħala lija nnifsi, ma naħsibx li qatt kelli, għal-grazzja tal-Alla. Apparti dan li semmejt, ġili tqajt ma xi xkil ieħor biex tippubblika? Fil-bidonet ma kenniex djar tal-pubblikazzjoni, fil-bidara kont trid tagħmelhom inti. U mhux li biss tħallsu inti l-ktieb, trid tqasmu fil-ħwienet, dik li kbar biċċa xogħol, id-distribuzzjoni kienet. Trid toqgħod tiġi bil-karozza, niftakar meta kont ktib ta' pożiji, l-uniku ħed tal-kbar Eden, niftakar nibli kors tal-linja, tmur biex tmur fil-ħwienet bih. Ġifieri kien ikollok dawn il-problemi, tifhem. Peress li ma kienx hemm sistema għada, tifhem. U anki l-istampar, meta kien isir xogħol biċ-ċomp, il-proċess kien ikun twil ħafna. Barra minn hekk kienu meta jitlesta ktieb. Iċ-ċomp l-istamparijiet tittarġa' tużah. Għalhekk lu idew buħ kollu. Milli jekk inti għandek reprint, tittarġa' tibda merra tas-salib inti. Tibdi ġiġi kompilati, ġi it-tajpjat, proofread kollu. Il-problema tal-proofreading, tal-qari tal-provi. Ma kienx hemm qari tal-provi issa bdew kemm dal-aħħar snin beda il-kors. Qabel min kien jagħmlu x-xogħol. Inti stess trid tagħmlu jekk inti kapaċi. Imma jiena kont nagħmlu jien xogħol, jien m'hinix kapaċi, għandi kien jaqbżuli żbalji, ruxxumata żbalji qabżu. Għax meta qed taqra xogħol tiegħek stess, f'drabi qed jaqra moħħok qabel għajnejk u inti ma tarahomx. Apparti li tedjanti li taqra xogħol tiegħek, jiena kont ktib meta l-lesson ma qas naħares lejh, ma rridx naf bih ktib issa, għażliżni issa, qed naqra u tarġa' Firri kien proċess laborus u twil u tedjanti. Firri dawn kienu kollha affarijiet illi jiena Italija kont il-ktib il-gostija sakemm nikdbu ma jibda l-proċess tal-istampar id-dwejjaq tiegħi. Għax imbagħad għandek dal ħafna. Illum għandna l-proofreaders, għandek l-edituri illum, għandek il-pubblikatur l-ħsib kollox, illum qegħdin ngħixu f'ħajja iktar tal-ussu il-kittib, għax il-kittib jikteb biss jaqfel. Ġili kellek problemi biċ-ċensura? Issa, ġili kelli, mela, fis-77 kont ħriġt il-ktieb 15-il numru li huwa romanz jitkellem fuq il-karattri. U hemm jiena tkellem fuq il-gejz u fil-lesbjani, dak għandu fis-77. Ifri jiena f'parentesi ngħidlek li meta ħriġt Nanna Ġenoveffa u kellem bed jgħidli kif qed tiktebek dal-aħħar. Li ktebek mis-77 jiena. Imma somma, forsi ma kux jaraw. Mela, meta ktibt dak li ktieb, kont għamiltu fi stamperija, bħal semmija għax daqshekk ma jimpurtax, naħseb il-Veritas Press li kienet stamperija tal-mużew. U dawn kont jiena stampajt ħafna kodba ta' tfal għandhom. Meta l-pubblikatur dik l-ħabta kien hemm il-Merlin diġà. Il-Merlin tom dal-ktieb. Dawn ma tawx każ ta' xi ktibu. Għabdu jittajpjawh. Wieħed mill-impjegati li kien qed jittajpjah ma kienx tal-mużew, kien impjegat. U sabni għalli Trevor ħanajlek, għalli dak jimdaraw fih, għalli ma jħallux ta' għalli mina tawuli, għalli mux ma tawuli, għalli għat namlu. Għatlu titkellim xejn u kompli. Pero ġarri darba dak immarit, u meta qed namlu il-corrections għagġi fil-collective list kien qed indaħlu ġibu ħadd tal-mużew biex jemlu. U da kif induna xinu, da batu għalija u għassu gruppet tal-Merlin. L-ew kont mortien niftakar. U niftakar kien hemm is-superjur tal-mużew għalli jaħfirlu. Kien qaddis ta' veru qaddis kien. Għalli isma' da mhux ħankompluh ta'. U jiena mela bat l-innoċenti, għallu għaliex. Għalli għax ħanajdlek ta'. Għalli fih għandek il-kelma. U beda ħares. Għandek il-kelma aħba ta' fih. U ħares madwar biex hemm xi ħadd qed jisma'. Għatlu, insomma, u Merlin, u fl-axħar il-Merlin kien għallu s-gruppetta, għallu isma, għallu ħanlu bieċa xogħol. Għallu ħantuħ jaqraħ l-ċensur tal-Knisja li kien Fader Eminien. Għallu, u jekk Fader Eminien jisib n-oġġezzjoni nirranġawu. U kien Fader Eminien, għallu għalli ara, għalli musoq nara kollu, għalli ibat li huma l-iktar kapitli li huma jaħarqu. U battomlu, u ċempel s-gruppetta għallu isma li jemma nħossi li jemma affarijiet, għallu fil-kontest, daw għedin tajjeb. U s-gruppetta għallu isma koġbok tili bil-miktub di. Għallu mela le. Tena bil-miktub u morna il-Veritas Press bio. U da, il-superu ħares leja, għalli maħna xorta marruċ namlu.
U mamluħ xurmew kollox. Nice. Ħatta bi kbira ħafna. Pero l-lum jinnammirom ta' għax għandhom prinċipi, mal-prinċipi. naqbel magħhom ma naqbilx, ma importax, imma kellhom prinċipi u nammirhom li żammew magħhom. Però ħabta marġunaj ċekki. U kien nibdew kollox fi stamper oħra bil-proofreading kollox ġdid. Dak naħseb l-iktar każ li kelli ta' ċensura li kien ġisma. Imbagħad, pereżempju meta kien iftakar il-dram minn wara żib, ma kellix problema fiċ-ċensura. Dik ħabta kienet diġà l-affarijiet inbidlu issa daqet kelmu wieħed kien fis-77 u l-oħor kien kemm kien 10 snin ilu, 15 sena ilu, ġifier l-affarijiet inbidlu ħafna sewwa. Minn dak l-iktar li kelli ma' ċensura, affarijiet oħrajn fil-fatt ma kellix. Ovvjament, jiena nemmen illi ħafna drabi l-letteratura titkellem iktar kultant bis-simbolizmi sewwa. Imma mhux dejjem, xi drabi trid tkun espliċitu skont in-natura tax-xogħol li għandek sewwa. Temmen fl-autoċensura? Iva u le, ma nemminx fija biex tkun ċensura, nemmen biss illi il-klim espliċitu li kien semmejtlek tużaħ għax hemm bżonnu veru. Jien nibża ħafna mill-gimmicks. Ġifieri kultant din insubhom kif kodba ta' barra ta' mhux issa biss. Ġieli ssib kodba illi pereżempju qed jużalek ħafna kliem ħażin u kliem pastas u kliem erotiku sempliċiment biex jintoġob jew biex iktar jinżel sabiħ ma' nies. Jien dik ma nemminix. Jiena m'għandix kantuni, għajt li trid. Għajt li iktar dawa faħxija li għaw, jekk hemm bżonna. Jekk din qed tikkontribwixxi għall-iżvilupp tal-karattru tal-istorja, eċetera. Imma li ddaħħalha sempliċiment bekk biex turi kemm inti cool, dak għal huma gimmicks. Jiġifieri niċċensor innifsi f'dak is-sens li nsaqsi din hemm bżonna. Jiena nemmen isek qed tagħmel inti jien naf l-ispajs ġol l-borma. Tagħmlu bil-qis, tagħmel ħafna minnu l-borma ħa taħliha. Għamlu bil-qis. U jiġi effettiv. Imma jekk inti ħad toqgħod tagħmlu sempliċiment hekk biex inti tintoġob u biex il-ktieb jinbieħ, għalha dak għalihom maħmeri, dak imbarazz. Qed insemmu ċensura u mhux ċensura. Taqralna silta minn Anna Genoveffa. Mela lejn Anna Genoveffa wkoll, Anna Genoveffa kien ktieb illi meta ġiet dil-idea jiena biex nikdbu eċitati dil-idea ta' dil-mara llum anzjana illi mhux qed tiddejjaq tikteb dwar il-ħajja sessuali tagħha. Però hi ma kitbitix biex tippubblika mbagħad in-neputi tagħha saba u pubblika u. U ngħid il-verità jiena qatt ma bsart li da se jintoġob daqshekk. Fatt l-iktar ktib li għandi tradott huwa dan li jiġi tradott għall-Ingliż, għall-Norveġiż, għall-Russu u għall-Franċiż. U qiegħed il-proċess biex jiġi tradott għat-Taljan ukoll. U meta ġew tradotti dawn kelli sodisfazzjoni li speċi in-Norveġja, għal-Norveġ l-iktar li mexa fil-Norveġja, milli jiġifieri huwa kultura nordika. Ara kieku kien kultura mediterrana, b'xi mod tixba. Imma anke f'kultura nordika kien hemm il-validità. Għax jiena nemmen illi inti titkellem fuq il-bniedem, semmeni jaftitilu, illi inti qed titkellem fuq l-essenza tal-persuna. U naħseb illi forsi l-iktar li ntoġob mhux għax fuq sess u mhux sess, naħseb għax hemm l-iżvilupp tal-persuna. Ħa naqraw ftit mela fuq Anna Genoveffa. U dan iltqajt ma' xi problemi jew. Ta' ċensura, le assolutament ma kellix, assolutament. Naħseb illi d-differenza hija li żminijiet inbidlu u allura meta, pereżempju, da skur ma kontx nippubblikaħ fis-sebgħinijiet. Li taħseb baqqasina qaskonta di lesta li, jien innifsi bħala kittib ma kontx lesta li. U ċertament illi ma kontx ħansib in juppubblikaħ sewwa, assolutament. Però mbagħad fuq iċ-ċensura nkellmek xi ħaġa oħra issa, però ħalli naqraw biċċa minnu. Mela din hija kapitlu 6 hija Sister Celia. Maggie setet laħqet esploratriċi. Fi ħin tar-rekreazzjoni il-gost tagħha li tħuf mal-kurituri tal-iskola tidħol fl-inħawi projbiti u riservati biss għas-sorijiet, tiskopri t-turġien u twerwer lili u l-ċettina li għalkemm konna qisna d-del tagħha ma kienx il-koraġġ li kellha hi. Meta konna fl-aħħar sena, Maggie skoprit kamra sigrita. Fil-fatt ma kienet sigrita xejn, kienet biss kmar tal-imbarazz f'nofs taraġ dejjaq jagħti għall-bejt. Imma minnu fih Maggie ddeċidiet li dik kienet il-kamra sigrita tagħna. Tlet mimlija siġġijiet bla maqat, inkwadri mċartin, kaxxi imsakkri bil-katnazzi, statwi blarjus u trapo naqbut kemm tara bajnejk. Kella taqax kejkna li minna stenaraw il-ptieħ u l-ġonna tal-iskola.
Għall-ewwel konna mmorru hemmhekk biex nqogħdu niklu kolazzjon f'atmosfera ta' iġiene perfett. Imma darba Megi ġabet pakket karti tal-lob u għalmidna kemm lobbiet differenti kienet taf. Fosthom il-ġin rami. Iżda dik il-kmajra btieqa daqs nitfa kienet tkun għar minn forn. U darba Megi tant ħasset sħana li ddeċidiet li tinżaq mis u torina r-riċipettu. Meta ratna nidħku u nimbarazzaw ruħna, tajret ir-riċipettu u nesat id-dublet u ridet ta' minna mħatra li anki kellha ħila tinżaq arwina. Ma niftakarx kif ġraw sew l-affarijiet dakinhar. Kien iċċettina nneżet l-ewwel jew konċina, ma nafx. Naf biss li 50 jiem insejna l-ġin rami u ntlifna f'logħba ġdida. Megi għalmitna dak kollu wieħed jeħtieġ ikun jaf biex fin-nuqqas ta' raġel xorta waħda jkun jista' jieħu pjaċir. Hekk kif nidħlu fil-kamra sigreta tagħna, konna ninżu d-dublett u l-bloomer u nqattu l-ħin ta' rekreazzjoni, nirrekraw ruħna b'mod mill-aktar oriġinali. U noħħom mistrieħ l-inkwadri mċartin u l-istatu bla ras ma setgħux jarawna. U kollox kien sejjer ħarir. Sakemm qabditna Sister Silja. Jienu ċettina konna b'sidirna barra u Megi għarwina ħuta. Dik il-ħabta Sister Silja ma kellix aktar minn 30 sena. Kulħadd kien ħobba għax kienet qisha Mary Pickford. U ma kienx tħares blikraħ bħal bqija tas-sorijiet. Imma dak il-ħin fuq wiċċa tfaċċa tħares l-akbar illa. Baqgħet wieqfa fil-bib tal-kamra u kien kemm tistama għaltina sabiħ. Put your clothes on and hurry back to the schoolyard. I'll deal with you later. Xtaqt nitla fuq il-bejt u naqbes minn fuq għal-isfel. Ħassejt li ħajti kienet spiċċat. Deċi kont qed nimmaġina li l-madri tibgħat tal-missieri ikeċċuni mill-iskola, iħassuli l-kondotta. Missieri sakkarni ġimgħa fil-kamra tiegħi. Ħobsulu ma biss. Mbagħad tiġi l-kappillan jaqra l-Evanġelu fuq rasi. U tzja Faustina tbaħħar id-dar biż-żebbuċ imbirek. Isur jafu tzja Ernestu u tzja Ġemma, neriku taħdejna nista' triq ragal kollu. U meta nissob nikxef mill-barra, kulħadd jiskartani. U t-tfal tal-ippu l-werċ igaraw il-bottijiet. Ħajti kienet irvinata. Grazzi ta' dak il-qarri animat. Inti meqjus mill-iżjed awturi prolifiċi Maltin. Tħoss ċertu pressjoni meta tikteb li x-xogħol irid jintlaqa' mill-pubbliku? Jew forsi kont tħossha fil-bidu llum il-ġurnata? Iktar mill-li jintlaqa' mill-pubbliku sefer iktar pressjoni jekk ix-xogħol x'kellex tajjib daqskemm nixtieq jien. Għax jien ngħid għalija nibqa' sal-aħħar. Ma nafx u x'tajjeb biżejjed dan. Jiena noħobb ngħidilhom illi meta nikteb ukolli żewġ ġibdiet kontra xulxin. Qed nieħu kost li qed nikteb. Għax il-fatt li qed nikteb nħossni posti. Nħoss dak iċ-ċertu sensazzjoni iva jiena għaw posti meta qed nikteb biċċa xogħol. Imma il-ħin kollu nibdajt imma hekk rid ngħid jien. Imma meta bdejt nippjanaħ dawn nagħmel il-notamenti li kontra għamel. Dar it-tnajt jien imma kienx tajjeb biżejjed. Imma ta' jkun aħjar mix-xogħol ta' qabel jawwar. Ikollok din it-tensjoni. Ġri iktar fil-proċess tal-kidba. Waqt il-proċess tal-kidba jkolli din it-tensjoni. Però llum tħareġ mod meta tħares lura ġifri li xogħol ngħid naħseb din it-tensjoni tagħmellek ġid. Għax iżommok ma tintelaqx. Anke meta ngħaddi għall-fażi tal-editjar. Hemmhekk ukoll dik naħseb hija l-iktar fażi importanti nara. Illi meta qed tedjet inti hemmhekk twarab il-passjoni fil-ġemp għax inti qed tikteb ċerta passjoni. Twarab il-passjoni fil-ġemp u tikteb moħħok. Niftakar x'kien qal darba Somerset Maugham meta kien qal kemm il-darba nħobb nikkwota din jien meta kien qal l-ewwel draft tiktibha b'qalbek, it-tieni draft b'moħħok. Fil-ewwel draft sabiħa toħroġ il-passjoni fiha. Imma dik mhix biżejjed. Trid tikkontrolla, trid trażżana bl-otot letterarji. Allura jkollok din il-biġi li inti, però jiena ma naħsibx jekk hux xejn tlaqa' mill-pubbliku, dik ftit nagħti kasa jiena. Ngħid, jekk ix-xogħol se jissodisfani, naħseb li nsib qarrej oħra li jissodisfhom. Ma jekk issodisfax lili nnifsi. U llum inħares l-ura ġifieri kolli xogħlijiet illum ngħid dan naħseb stajt għamiltu aħjar. Dik il-ħabta għamilt l-aħjar kont naf. Imma tħares l-ura ngħid dan mhux b'saħħtu biżżejjed daqskemm kont nixtieq. U l-umorizmu huwa xi ħaġa soġġettiva. Kif taħseb li jirnexxilek tolqot lill-udjenza wiesa xorta waħda? L-umorizmu jien ngħid li bih tasal ħafna iktar milli tasal bi strateġiji oħra. Jien naħseb l-umorizmu jiġi naturali, jiena
pala karattru nħobb il-kumpanija, naħseb jina bridem ferriħ, ġajtir, ġifiri, nħobb il-ħares il-ħajja, anke meta l-ħajja taħtni bis-sieq, ma għax noqrob iż-żejjed. Provajt nħares lejn in-naħa pozittiva tal-ħajja, ġifiri naħseb pala bdejn jiena pozittiv ħafna. U naħseb da toħroġ fil-kidba. Però mbagħad irridu distingu bejn l-umorizmu tal-karattru u l-umorizmu kif issa titrasforma fl-letteratura. Hija differenti dik. Però jiena ħossu jiġini naturali ħafna. L-umorizmu mhux faċli. Anke biex tikteb xogħol anke għal palk, pereżempju, umoristiku, diffiċli ħafna nħossha jiena għaliex faċli taqa' fil-klixejiet. Jiena nħobb iċ-ċinema ħafna. L-iktar ġenru nobot hija l-kummedja. Għax insibhom ħafna drabi mqanskin, medjokri. Biex issib kummedja tajba, trid tara l-raqta d-dem. Noddu fuq porta sobar waħed jiena ngħid film ta' kummedja tajba. Għax l-umorizmu mhux faċli, kapaċi taqa' f'offerta soltu u jkun umorizmu li ma jdaħħakniex, pereżempju. Jien iktar naħobb l-umorizmu li huwa b'ċertu witt jew għandek satira, tifhem, dak l-umorizmu li iktar jiena interessani. Inti ktibt ukoll il-Arċilla għal 3 snin. Iva. Kif irnexxilek tinfilsa l-ħajja kontemporanja fit-tradizzjoni daqshekk qadima? Mela l-Arċilla kif bdiet niftakar kien sejjaħ li Olvin, Vella kien u Bernard u kienu għadu kemm ġie publikat il-ktib ta' Konrad Fenek u xek fuq l-Arċilla. U jiena kont ġili smajt bija l-Arċilla ma kont naf xejn speċjali fuqha. U niftakru għalet refer għalli mnaf kienu jibbu Arċilla issa. Li ma mirt għarajt il-ktib ta' Konrad kont biex nara xinu l-spiritu tal-Arċilla. U bat indonajt li wara kollox il-Arċilla qed titkellem fuq il-ħajja ta' issa, ċoħe ta' dak iż-żminijiet meta nkitbet sewwa. Ifr l-essenza tagħha hija illi tagħmel parodija bl-affarijiet li qed jiġru issa. Sa ċertu punt toqrob ħafna il-pantomima. Issa pantomimi kon ktibt ħafna anke għall-iskola meta kont għallim, ktibt ħafna għall-iskola fejn kont nagħllem jiena. Ċa ċertu punt, mhux eżattament, imma ċertu punt toqrob lejn il-pantomima. Bqajt skantat bil-vulgarità tagħha, ġifieri kemm, ma speċjali li semma Konrad ta' Felice De Marco. De Marco xek, Felice De Marco. Kemm li kien saċerdot ma jitkellem ġifieri u kultant mhux daqshekk moħbi, jitkellem mod anki vulgari. U f'daqqa waħda tkellimna ħafna jiena Wolvin fuq qadim u ma' Bernard u allura bdejn nippruvaw insibu. Però niftakar l-ewwel qarċi li ktibt ta' f'jumejn. Firri tant f'daqqa waħda tħalt fiha din jiena, tant f'daqqa waħda isni fimt id-dinja tal-Arċilla u d-dinja ta' Dun Felice. Illi f'daqqa waħda bdew ġej l-idea għad niftakar f'jumejn battillu għalfin għatlu għax taħseb minn di u id-ġenna fuqha. Ktibt s-sena wara, tielet sena ma rridx niktibha jien. Għattilhom isma' ħadd kontra min sibu xi ħadd ieħor. Ħalli jkollna ftit varjetà forsi. Ikonna viżjoni ġdida, u veru. U kien għamel żmien kien kitibha Manuel għandu kun sentejn għandu kun kitibha Manuel. Darba oħra għamlet Alien, mbagħad raġgħu talbu lili biex kitibha. Għattilhom wara waqfa ta' 3 snin naħseb issa għandi da ġdid. Però dis-sena, għal-kemm ma ktibtix jien, għattilhom issa rid nagħmel waqfa minnha. Ma naħsibx nikteb Arċilla l-oħra, però ma nafx jiġri. Imma nkun nixtieq nara li fil-fatt Emanuel kienet validissima ġifiru tali, għax ħarsu li b'mod ieħor, differenti mill ħares li għajjina. Imma jekk inti qed titkellem fuq is-soċjetà tiegħek, is-soċjetà tagħna, jekk titfittex is-satira fiha għandek kemm trid, għandek birblaqih. Kif taħseb din torbot ma li qed ngħidu wkoll, kif taħseb li dak li kien qed jiġri madwarek u li qed jiġri madwarek issa jaffettwa l-kitbiet tiegħek? Jaffettwak ħafna, jaffettwak anke bla ma tkun taf. L-ewwel għatlek jien art inkellmek xejn fuq iċ-ċensura u din sibt l-opport li ħad torbot magħha. Anke s-sitwazzjoni politika, pereżempju, tkun għaddejja. Issa politika anke fis-sens wies tal-kelma x'wara kollox hawn min jgħidlek li kollox huwa politika. Niftakar pereżempju jiena fil-81 kont ippubblikajt il-ktib tiegħi it-8 kontinent li kienu novelli soċjo-politiċi imma b'mod espliċitu ħafna kienu. U s-senta wara ħriġ ktejjeb żgħir ta' żewġ novelli biss it-8 kontinent li kont qassamtu b'xejn. F'diversi għax li
tasal din. Dik il-ħabta t-tmeninijiet li kien hemm sitwazzjoni li kienet qed tiffettwana ħafna. Ta' tinħoss li qed tintilef il-libertà, qed tintilef id-demokrazija tagħna. Kej jekk kellix raġun rew li kan ħalli ħadd ieħor iddeċidi. Jien qed kont qed inħossin. U niftakar illi meta kont ktibtom ħafna minn sħabi kienu bdew jgħiduli ara ma tippubblikhomx ta' dawn. Meta tjoqtluk ara ma jfettillekx ta'. Mina f'dil ħaġa kien kull konvint minna jiena ma tantx nħallim ismu dawwarni. Dik il-ħabta kont ħabib ħafna ta' Lino Spiteri li kien ġej mill-kamp politiku oppost għax kien ministru. Però dik il-ħabta t-tifel tiegħu u Ruben tiegħi kienu klassi waħda u konna niltaqgħu. Daqqax preċett u daqqax jum il-ġenituri u daqqax il-premjazzjoni u niltaqgħu. U serna ħbib li kont nammeraħ bħala kittib u jiena wkoll. U darba għatlu li għatlu ekku għatlu għandi dawn, għatlu ħafna qed jgħidu li ma nippubblikahomx. Għalli t-nix it-tnejn. U għamilt kif għat li għamilt kont ma l-ċensur tal-Knisja, battat l-iktar tnejn jaħarqu. U għad niftakar u għandi jittra tal-inu, edha ximkien, merfuqa, kien kitib li għalli tefer għalli meta t-publikom dawn għalli se jkun hemm ħafna mi jipprova jinqeda bihom politikament. Għalli ma kieku kunu tiegħi nippublikom dawn. U dik kont qed nistennajn u ppubblikajthom. Ġifieri dak kien żmien, dak qed nitkellmu fl-81. Kif nitlaqgħu mbagħad? Ġifieri dan kien qabel dak kien 5 snin qabel ma Oliver ippubblika il-Parlament ma jgħidlu xhur. U Oliver għamel li daħla għalih u niftakar meta kont tajthom mill-Oliver, niftakar Oliver kien għamel li deħma wiċċu. Lejs, xa fl-aħħar xi ħadd kellu korċi li jitkellem. It-tmien kontinent meta ħriġtu ma tantx kien għamel ħoss. Issu kważi ħadd ma ta' kasu. U kont deżappuntati għax jiena xtaqt li dan. Xtaqt reazzjoni. Xtaqt reazzjoni. Però meta ħriġ daqsxejn ta' ktejjeb żgħir, trid tkun karta ħamra f'ġieħ il-biża' kien jismu, qassamtu f'diversi posti. Kont batt 200 kopja jitqasmu fid-dokkjard dik il-ħabta. F'daqqa waħda nifetħu l-bibin tal-infern kollha. U bdiet nirċievi t-telefonati naħarqulek id-dar u nsibu tfal u tajx kemm telefonati kien ikolli. Dik il-ħabtina kont għadni żgħir. Tkun għadek moħħrieħ flokot New Roma. Kont għadhom ejjew, ma tibqa' fuq l-għadba ta' xemmek insomma. Il-bluwa ta' żożija. U bis-saħħa ta' dal-ktejjeb, ittum ukoll f'daq waħda bedin qara mbagħad, għax imbagħad kienu qalu għax dak diġà ħareġ tip ieħor, imma lix qed insemmih ta' kollu biex norbota minn istoqsira klienti illi l-ambjent ta' madwar effettwak. Issa hawnhekk effettwani b'mod konxju. Fil-dan novel ktibtu b'mod konxju biex nirreaġixxi għal dak li kien għaddej dik il-ħabta fil-pajjiż. Imma jkollok affarijiet oħra li jiffettwak b'mod inkonxju. Pereżempju llum l-iktar li qed jaffettwani jiena huwa l-ambjent. U f'ħafna minn novelli tiegħi jidħol l-ambjent li kien kollu. Ġili forma ta' anke fid-dinja surreali, imma jidħol ukoll l-ambjent. Jiġifieri il-kittieb qed jgħix fid-dinja ta' madwaru, ma jistax ikun illi jkun maqtu ħaleh waħdu. Anke meta jkun jidher li qed jikteb mod mhux daqshekk dirett, imma inkonxjament is-sitwazzjonijiet tiegħu jekk mhux politiċi, jekk mhix soċjali għaddej minnhom żgur se jeffettwaw. Kif tħares lejn l-iżvilupp li seħħ fil-qasam tal-letteratura Maltija minn meta bdejt tikteb inti? Jiena nħossu li sar żvilupp pożittiv ħafna. L-ewwel nett illum għandna nieħu gost li ngħid li għandna żgħażagħ jippromettu ħafna. Għandna kittiba żgħażagħ mhux noqgħod insemmi għax marret li nħalli l-barra l-ħadd, imma għandna kittiba żgħażagħ li nħoss li jippromettu ħafna. Għandna kitba tajba. U għandna kwantità ta' kitba. Illum kodba minn għalija xi ħadd qal qed joħorġu madwar iktar minn 1000 ktieb fis-sena. Jiġifieri ara x'qegħdin ngħidu sewwa dan aħna. Issa meta għandek il-kwantità inti, il-loġika tgħidlek li għandek ftit tajjeb. Għandek ftit hekk u hekk u għandek ftit imbarazz. Imbarazz ikun hemm dejjem. Imma dak ukoll imkien ħassiba. Anzi dak li biex kun hemm tajjeb, tkun ma kien imbarazz. Ma jimpurtax. Iż-żmien jgħaddi kollox mill-arbil u ż-żmien għandu l-kapaċità li jpoġġi kollox postu. Fin-nistgħu ngħidu ngħidu dak tip tajjeb, dak tip ħażin, iż-żmien ħajpoġġih postu l-ktieb. it-test ta' żmien m'hawnx aqwa minnu. Imma jiena nħares lejn il-letteratura Maltija li naħseb bħalissa bħala kwalità naħseb għaddej minn żmien tad-deb. Naħseb għandna żmien sabiħ ħafna. Id-dwejjaq tiegħi biss huwa ħaġa illi xi drabi nara kittieba mhux għat-tajbin qed nitkellem ta' għandna kittieba li jistgħu jkunu aħjar imma li ma jafux il-Malti tajjeb.
U hemmhekk kiena ħaġa li itweġġani di, meta nara min ħanuża il-kelma mhux ħalli nuża, jiżatta joħroġ ktieb. U waqqas jaf jikteb għadu. Ġifieri da qed jiżatta jisfen u għadu ma jafx jimxi. Hemm idejqun dal-affarijiet ħafna jiena, għax ngħid stenna, tgħallem, staqsi. Jiena kemm il-darba ikun hemm min itini xi xogħol tiegħu biex naqrah u nagħti opinjoni, issa jiena m'iniex kritiku. U ngħidulhom idhom ħantik opinjoni suġġettiva ħafna, għax jiena m'iniex kritiku letterarju. Imma ngħidulhom nħoss. Ikun hemm min ikun ta' ktieb għall-opinjoni, imma hu qed jistenna biss approvazzjoni. U meta inti tibda turih x'għandek x'qed tgħidu, tindu leqqas biss ta' kasek. U naf min jiena illi għamiltilhom ċertu osservazzjonijiet u ħarġ iktibu minn dak li għatlu jiena m'għamel xi. Mhux qed tippretendi li jiena li għatlu jagħmlu, imma ma ħax il-parir. Parir u naħseb illi jiena kieku daħil xi ħadd ieħor mhux li naħseb l-istess kien si jgħidlu. Ġifieri nara kultant dan iċ-ċerta nies li jkunu preżuntużi, tifhem. Imma narġa' ngħid għal grazzi tagħna għandna kittieba żgħażagħ u anke forsi mhux daqshekk żgħażagħ li huma tajbin ħafna. U l-aħħar mistoqsija, il-Malta li ngħixu fiha llum kif tara nbidlet? Ħanajdlek hawnhekk inkun irrid nagħmel ċensura li nnifsi li l-ewwel. Jew iktar forsi niċċekkja lil nifsi. Għaliex? Jiena llum għandi 72 sena. Bla ma trid inti tibda ikollok dit tentazzjoni li tal-immodi taħ sabiħ. Naddu minna din. Meta tikbru intom hekk ħaddu minna wkoll. Li tibda li modi taħdem sabiħ, taħ perfett, imma dik hija perikoluża għax kultant ma tkunx qed tara ċar. Ġifieri meta naħles lejn fuliti jiena lejn żożiti nara ħafna affarijiet sbieħ, imma hija nkunu realistiċi kellna ħafna affarijiet ibsin, kellna ħafna affarijiet koroħ. Il-pajjiż illum inħoss li kien nitkellem jiena mod ġenerali, progress żgur għamel, jekk progress anki jekk hux jinnaf fi kemm nies qed jitgħallmu fl-edukazzjoni, kemm nistalmu iktar, kemm għandna iktar illum iġene pereżempju madwarna. L-ewwel semmejt l-ambjent l-ewwel, affarijiet tajbin fl-ambjent saru. Imma meta mbagħad tibda tieħu biċċa. Hemm affarijiet li jweġġawni ħafna. L-ambjent għalkemm f'ċertu setturi progressar, pereżempju, meta l-ambjent pereżempju l-indafa. Meta konti fil-jiena għad mimliħ miċu karti, kull imkien, illum ma tarjomx dal-affarijiet. Ġifieri, parti mill-ambjent ukoll. Però fejn jidħol l-ambjent imbagħad il-kampanja, illum il-kampanja qed tispiċċa. Illum għandna din il-marda tal-bini. Kollu du nibnu. Naraw għalqa, donna tweġġana naraw għalqa, li mhux suppost qegħdem dik l-għalqa, rridu nibnuha. Ġifieri daw iweġġawni ħafna jiena dawn l-affarijiet. Iweġġani wkoll li semmejtlek l-ewwel anke fuq l-użu tal-Malti. Imma l-ewwel tkellim fuq il-kittieba jiena, imma issa ħanieħu anke oltre l-kittieba il-Malti fix-xandir. Tlifna l-mod kif nitkellmu llum. Tlifna l-mod kif nagħmlu sentenza sura ta' nies. Jiena nanti li semmejtilkom l-ewwel kif tirrakkonta l-istorja kif taf taqra u tikteb imma semmek kienet taf. Imma ċertu żbalji ma tagħmelhomx kienet. Lillum pereżempju ingerfxu il-maskil u l-femminil. L-iktar affarijiet li dar jaqqas biss dawn konna għasħat kien jallimhom lu kada tallimtom minn ġufhom ma kienti dawn li siġġu maskil mejda femminil. Illum li ingerfxuhom dawn u li sentenza imħawda li l-verb flok jaqbel ma' suġġett jaqbel ma' l-oġġett. U min dawn? Mhux minn nista' tri, għax nies bidem forsi li ma tallimx naħfirilu forsi. Għafol l-lingwa tiegħek suppost tafa sew ma ħallija. Imma iktar serja meta jkun nies fix-xandir. U iktar serja fil-stazzjon nazzjonali. Dawn, jiena ġbajt nikdbilhom u ġbajt inġib fuq il-Facebook meta nismaħu da affarijiet. Ituk raġun, u jibqgħu fejn huma. Jiena fintlejna Malta qed issir bejta tad-dilettantizmu, tal-medjokrità. Kull dak li f'dan il-każ aħna għaddejjem żmien dekadenti. Illi qed jiġi il-medjokrità qed tiġi glorifikata. Tifhem? Semmejt il-Malti, jekk nsemmu drama, it-telenovela si naraw. 9% minnhom imbarazz fil-vera sens tal-kelma. Nies li laqqas biss jafu jitkellmu u żattu biex jirreċtaw. Min aqqas għandu ħadd jiktib sentenza għamel scripts. Ma jitalmu xejn. Firri meta narda affarijiet ngħid aħna sitna pajjiż dan tal-medjokrità. Qed nidher negattiv hawnhekk. Affarijiet tajbin għandna wkoll, kif ġa semmejt. Imma meta nara affarijiet bħal dawn li dawn huma sempliċi. Jiġifieri dawn ma tiġ flus għalihom. Ħafna drabi meta nara pereżempju semmejt il-televiżjon. Jiena ċinema nħobba immens u nsegwi ħafna ċinema jien.
Meta nara affarijiet illi ma mhux flus, jifri dawn għax huma dejjem inġibu skuża għax aħna ma jkollniex budget, le ma tridx flus għal ma fitrabi. Kull ma trid sens, kull ma trid titgħallem, tistudja kull ma trid. Nibża illi il-medjokrità nibża l-ħafna qed tiġi glorifikata. Fuq dik il-nota, kemm xi negattiva, imma. Nirringrazzja ħafna li ta' l-opportunità. Nirringrazzjak ħafna tingħaqad magħna u samt magħna ftit mill-esperjenzi tiegħek tul din il-mixja tiegħek fil-kilba. Nirringrazzjak ħafna l-opportunità kif tiġi. Grazzi.